Għal-ħabta tad-disa ta' dal-għodu bdiet il-maratona ta' Puttino Cares, fejn bid-donazzjonijiet tal-poplu Malti wawċi din laqda volontarja tista' tagħti għajnuna lil aktar pazjenti li jkollhom bżonn isafru l-Ingilterra l-kura. Din il-maratona bdiet ftit sigħat biss wara li spiċċat il-mixja annwali tal-ġimgħa l-kbira b'risq Puttino Cares, fejn kull parteċipant għamel donazzjoni lil Puttino Cares. Waqt din il-maratona tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li stqar l-importanza ta' Puttino Cares għall poplu Malti wawċi. Mhux faċli illi tiġi hawnhekk tara u tħoss it-tbatija tan-nies, però jiena ngħid imnalla jeżisti Puttino. Reni, Angel, it-tim kollu, ovvjament Dr. Calvania li żgur għadu isegwi l-ħidma kbira ta' Puttino. Ma lek indur fuq in-nies u dawk li qegħdin isegwu fil-waqt li tajjeb li tagħmlu l-appoġġ tagħkom billi segwu t-telefonata, id-donazzjoni tiegħek tkun qiegħda tgħin lil xi ħadd biex jgħix aħjar. Wara tkellmet ukoll is-Sinjura Mary Grech li sostniet l-importanza li kulħadd jagħti donazzjoni għall-organizzazzjoni tant importanti. Jiena nappella lil kulħadd qegħdin naraw id-tbatija ta' daw in-nies daw il-ġenituri, speċjalment anke tfal stess li jkunu qegħdin ibatu minn dan il-mart u grazzi l-Puttino l-unika mezz li nistgħu nirringrazzjaw il-Puttino billi naqbdu nagħmlu t-telefonata tagħna. Sassija ta' wara nofsinhar intlaħqet is-somma ta' €1,000,000 bin-numru jkompli jikber bis-sekondi. Waqt din il-maratona tkellmu diversi persuni, kemm dawk li huma stess kellhom bżonn l-għajnuna ta' Puttino, kif ukoll familja ta' nies li ġew fil-bżonn ta' Puttino Cares li sfortunatament m'għadhomx magħna. Din il-maratona qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali kollha, fosthom Net Television, u se tibqa' għaddejja sa tard il-lejla.